Wasalna issa għall-parti mużikali tal-programm tagħna. Kif tafu aħna ta' kuljum ikollna kantanta li tiġi hawnhekk żurna u żowa l-programm tagħna bil-vuċi sabiħa tagħha. Illum nilqa' miegħi lilla Sherry Lees. Insellimlek kif inti? Grazzi għall-istedina u l-qegħdin hawn insab tajba ħafna. Jiena kont hemmhekk qed insegwi lilek fl-anja tal-poplu. Inti ġej tikklassifikata fit-tieni post. Kanzunetta li personalment laqtitni ħafna aktar mill-kanzunetta il-mod ta' kif inti interpretajta. Issa isim awal Sherry Lees għaliex għandha kisra tal-vuċi verament sabiħa. U ġveru, kif kienet din l-esperjenza tiegħek fil-kanzunetta tal-poplu? Il-tliet esperjenza tiegħi bħala solista f'dan il-festival, ovvjament rġajna repetejna r-riżultat tat-tieni tas-sena li għaddiet u kont ma' Mikajlu din is-sena kont waħdi esperjenza li mħan insaqat u looking forward ukoll issa bil-preparamenti għas-sena ddieħla dan festival u koll. Proset, għan nisimaw il-kanzunetta li jisimat fowwa. Fowwa. Kompozizjoni? Jatemmi Kalija Bejlis u ta' Filip Vella, kif u koll blajnuna ti għaj ma' li rikam il-kompozizjoni. Proset, auguri, auguri nawguralek li kollok futur sabiħ u nittama li terġa tiġi żurna maddumx. Grazzi ħafna, Sherry Lees għalikom. Tfewaħ l-ewel xita Barja safja pura Per anib anistenna Sakem din tiġi l-ura Tfewaħ il-kampanija Siċer fjuri jarbuxe Ix-xemx bawa tizreċ Frukna del minna nistken Hudwa ġdida Ma ġem pix tajta sikta Kultant hosta ċafċifa Jidwi ma d-dinja riqda Tfawa f'dik l-aroma Kien fl-irħula kien fl-iblit Medda tant minn kuż vilub L-fwiħa tferrex komplit Brava, vuċi verament sabiħa. Mela, issa, edin ħdejn, serġana.